Viżibilment emozzjonat, Melvin Toma, il-middleman fil-qtil ta' Caruana Galizia, irrakkonta kif ħajtu nbidlet mill-lejl għan-nar mill-qtil fil-bidnija. Qal li meta raġġara fuq it-television beda jibża li se jinqabad, bil-biża' bdiet tikber x'inżema li f'Malta kienu ġejjin jinvestigaw il-każ l-FBI. Deċiżjoni li fi kliem il-Prim Ministru ttieħdet fi żmien sija u li kienet kruċjali biex inqabdu l-allegati eżekuturi u s-suspettat mandant. Imħasseb Toma qal li l-għada tal-qtil ma rikellem lil Jorgen Fenech u beda jgħidlu li qed jibża ġejjin tal-FBI. Fenech beda jgħidlu li m'għandux għalfejn għax il-pulizija kienu jaħdmu l-istess kif għamlu f'każijiet passati. Iżda ġimgħatej wara Fenech qal lil Toma biex jiltaqgħu u qallu li l-allegati eżekuturi għandhom l-inkwiet. Xedt li hawn informa lil De Giorgio qallu biex ma jinkwetax. Toma xedt li huwa ltaqa' mal-eżekuturi sabiex jagħtihom il-flus u magħhom 5,000 oħra għat-tromba li ntużat biex jaslu lil Caruana Galizia. Melvin Toma qal li l-biża' dejjem bdiet tikber. Xedt li l-ħamis ta' qabel il-5 ta' Diċembru, Jorgen qallu li Alfred u George De Giorgio għandhom il-problemi u fil-5 ta' Diċembru se jagħtuhom rejd kbir. B'Toma ltaqa' ma' Alfred u nfurmah li se jiġu arrestati. Ġara iżda li l-pulizija wettqet ir-rejd fl-4 ta' Diċembru. Emozzjonat Toma qal li meta ġew arrestati kompla jinħakem il-biża' u minbutu beda jagħtihom 300 euro fil-ġimgħa. Il-flus kien jgħaddihom lil ħuhom Mario De Giorgio li kien jagħtihomlhom il-ħabs. Huwa kienet jagħti wkoll xi flus lil mara ta' Vince Muscat. Melvin Toma xedt li beda jixrob u jieħu l-pilloli għax waqaf depression u darba minnhom anke kien seqbes minn fuq il-bejt. Qal li Fenech biex jikkalmah ta' 5,000 euro biex imur safra mal-familja Londra. Iżda wara li ġie Mario De Giorgio qallu li ħutu għandhom bżonn 30,000 euro għall-avukat, flus li taħ Jorgen Fenech. Qal li Jorgen ma ħax pjaċir meta ftit tal-ġimgħat wara reġgħu talbuh 30,000 euro oħra u qallu li din se joħduha drawwa. Xedt li Fenech ta' 25,000 euro u l-5,000 l-oħra ħarġhom minn butu. Sa dan it-tant Fenech beda jitla Londra u l-Iskozja għall-programm sabiex jeleb il-vizzju ta' droga kokaina. Ir-relazzjoni ta' bejn Fenech u Toma bdiet tinbidel, b'Toma jmur jagħmel testament għax beda jibża li Fenech seta' jeħles minnu wara l-ħeles minn Caruana Galizia. Toma qal li kien għalhekk li beda jirrekordja lil Fenech meta jmur ikellmu. Qal li darba minnhom Jorgen qallu li għandhom problema għax il-koħħu qed jikxef kollox u spiċċa semma lil Toma. Xedt li fil-għaxija waslitlu telefonata minn ċertu Johan Cremona u qallu li ġejn ikellmuh. Miju kien hemm wieħed Kenneth, uffiċjal ta' Transport Malta u li kien jaħdem Kastilja. Żied li Kenneth beda jitkellem ma' xi wħud fuq il-mowbajl b'Toma jassumi li kien Keith Schembri. Xedt li dawn qalulu jmur jgħid lill-eżekuturi li fit-22 tax-xahar kienu se jieħdu pleċċ u se jaħdu €1,000,000 kull wieħed. Huwa mar iwassal din ir-risposta lil Mario De Giorgio, iżda l-aħwa De Giorgio l-koħħu laħadu l-pleċċ u lanqas il-1,000,000 euro. Melvin qal li l-biża' fuq bdiet tikber u għamel testament għax beda jaħseb li Fenech jew Schembri se jagħmlulu xi ħaġa. La darba Fenech kien isemmi ħafna lil Schembri u jirreferi għalih bħala sieħbu. Xedt li darba minnhom marant Fenech l-uffiċċju tiegħu f'Portomazzo u taħ ir-recordings tal-konverzazzjonijiet ta' bejniethom. Ir-ritratt li kien ħama Keith Schembri u ittra li fiha kiteb li Fenech u Schembri jridu jeliminawh u jekk jiġu biex joqtluh l-informazzjoni tmur l-istamperija. Melvin Toma qal li dan l-episodju kissirlu ħajtu u mill-qtil ta' Caruana Galizia u ma daħħalx ċenteżmu f'butu. Toma mistenni jkompli xed fis-seduta li jmiss il-ġimgħa d-dieħla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.